Hemm diversi applikazzjonijiet fejn inti tkun tixtieq tieħu kemm jista' jkun il-biċċa materjal li jkollok. Li għamilna aħna huwa li qbadna biċċa materjal normali u għamilna toqgħod ġa fiha b'mod partikolari illi b'hekk nippermettu li l-materjal jikber kemm jista' jkun billimita ġebdu minn direzzjoni waħda jikber ukoll minn direzzjoni l-oħra. Dan għandu diversi applikazzjonijiet, pereżempju meta inti jkollok ħruq fuq persuna tista' tagħmel skin graft magħmula bil-patterns li ngħidu aħna biex b'hekk il-ġilda tkun tista' tikber iktar allura il-grafting jkun b'mod iktar effettiv.